Aktar minn 70% tas-sidien tal-bars u l-każini liċenzjati f'Malta u Fgħawdex talbu għall-informazzjoni dwar l-għajnuna li se tingħatalhom mill-Gvern ta' €2,200,000 bejniethom. Ħabar dan il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo fejn saħaq li din l-iskema ta' għajnuna finanzjarja intlaqet b'mod tajjeb ħafna mis-sidien tal-bars u l-każini. L-iskema li ftaħna ta' għajnuna għal-barriet u l-gazin intlaqat tajjeb ħafna. Sa issa, għalkemm għadhom ma fetħux l-applikazzjonijiet diġi kellna il-fuq minn 70% tal-bars liċenzjati li talbuna l-informazzjoni. U allura dan juri bisħiħ kemm din l-iskema qed tintlaqa tajjeb u kemm il-Gvern qed joffri għajnuna f'ħina u faqta. L-applikazzjonijiet għal din l-iskema ser jiftħu bell-1 u l-15 ta' Marzu, fejn dawn fost l-oħrajn jistgħu jsiru online jew fl-uffiċini tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Fl-aħħar jum tas-sena li għaddiet il-Prim Ministru Robert Abela kien ħabbar li l-Gvern se jalloka €1,000,000 għas-sidien tal-bars u l-każini f'għajnuna, riżultat tal-impatt li ħalliet il-pandemija fuq dawn l-istabbilimenti li jinsabu magħluqa minħabba l-imxija. F'konferenza tal-aħbarijiet fis-27 ta' Jannar li għadda, Dr. Abela kien ħabbar ukoll li fid-dawl tal-miżuri li ttieħdu għal frar ġie teġis li l-għajnuna finanzjarja għall bars u l-każini ser tiżdied b'aktar mid-doppju. Intant ix-xahar li għadda l-Gvern kien qal li qed jikkonsulta mal-awtoritajiet tas-saħħa u l-partijiet involuti sabiex it-tieni round tal-vouchers tal-€100 joħorġu meta minnhom nistgħu nieħdu l-aqwa benefiċċju. Il-Gvern kien qal li huwa tal-fehma li l-vouchers tal-€100 għandhom jinħarġu wara proċess ta' konsultazzjoni mal-partijiet interessati. Dan anke meta jkun possibbli li l-bars u l-każini jistgħu jiftħu wkoll biex anke huma jkunu jistgħu jgawdu minn din l-inizjattiva fiskali intiża biex iddawwar ir-rota għal kulħadd.